Fl-okkażjoni ta' 73 anniversarju mill-mewt tal-eks Prim Ministru Enric Mizzi, il-Fondazzjoni Fortunato u Enrico Mizzi fakret lil dan l-istatista Malti li jismu jibqa' marbut mal-ġrajiet ta' pajjiżna fl-ewwel nofs tas-seklu ieħor. Enric Mizzi huwa ibn Fortunato Mizzi, il-fundatur tal-Partit Nazzjonalista. Huwa kien serva bħala Prim Ministru ta' Malta għal 3 xhur biss, minn Settembru tal-1950 sal-20 ta' Diċembru tal-istess sena, meta sfortunatament miet ftit qabel il-miliet. Enric Mizzi kien miet fir-residenza tiegħu fil-Belt Valletta u għadu sal-lum il-ġurnata l-unika politiku Malti li miet waqt li kien fil-karika ta' Prim Ministru. Warajh George Borcholovir li kien laħaq Prim Ministru kien iddeskriva lil Enric Mizzi bħala persuna onesta, sinċira u ta' karattru u li kellu avversarji però qatt ma kellu edewa. Intant, kmieni filgħodu fil-belt edu kuruni tal-fjuri mal-monument ta' Enric Mizzi fi Pjazza San Ġwan quddiem il-Konkatedral. Preżenti kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-membri tal-Bord tal-Amministraturi tal-Fondazzjoni Fortunato u Enrico Mizzi. Imbagħad aktar tard matul il-jum fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista ġiet preżentata pittura ta' Enric Mizzi mogħtija mill-imħallef emeritu Godwin Muscat Zoppardi lil Richard Muscat, President tal-Fondazzjoni. Preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Michael Piccinino, Segretarju Ġenerali tal-Partit, l-eks Ministru Luis Gallia li huwa l-Viċi President tal-Fondazzjoni kif ukoll mistednin oħrajn.